Fil-katekezi tagħna llum eżisti xtaqt li hekk nirrifletti ftit magħkom dwar tema partikolari li jiena nħoss li għandha ċerta importanza fil-mixja tal-ħajja tagħna li hija ir-rol tal-Ispiritu Santu fil-ħajja tat-tiġdid tal-Knisja. Għaliex l-Ispiritu Talla eżisti huwa li hu fil-qalba tal-ħajja tagħna bħala nsara. San Serafin ta' Saruf kien jgħid illi l-iskop tal-ħajja nisranija u li aħna nkunu mimlija bl-Ispiritu Santu. Forsi eżisti mhux dejjem nagħtu dal-enfasi biżżejjed xi drabi hekk inħossi li xi drabi l-iskop tal-ħajja nisranija l-ħut minnha huwa li ngħixu ħajja tajba. Bħala nsara u aktar profond minn hekk u li nkunu mimlija bl-Ispiritu Talla, dik tkun manifestata fil-ħajja tajba tagħna. Imma l-qalba hija li aħna nkunu mimlija bl-Ispiritu Santu. L-festa ta' Pentekoste għalhekk biex ngħidu hekk hija l-quċċata tal-festi kollha anke tal-Għid. L-Għid eżisti mhuwiex il-climax ta' kollox. Ġesu mietu l-xoxta għaliex biex jagħtina l-Ispiritu tiegħu eżisti biex jagħtina din il-ħajja ġdida. Jekk aħna il-misteri ta' Kristu nifrduhom minn xulxin u ma narawx il-kontinwità ta' bejniethom u ma narawx aħna kif neħtlu fihom, faċilment li ma neħtlux fil-pjan sħiħ, anke ma nifhmux il-pjan sħiħ Talla l-missier kif irid iġeddet l-umanità. Pentekoste huwa r-rigal kbir ta' Kristu rxoxt. Kif titlob il-Knisja f'waħda mit-talbiet tagħha bħala l-aqwa don tagħna l-Ispiritu Santu. Qatt mhu biżżejjed eżisti u ma nixbaq qatt nippretka u nitkellem dwar l-Ispiritu Santu għaliex naf li huwa s-sigriet ta' kollox, huwa ċ-ċavetta ta' kollox. Ħafna drabi aħna rridu l-pjanijiet tagħna, rridu l-programmi pastorali tagħna, irridu naraw se nagħmlu anke biex inġeddu l-Knisja fi żminijiet ta' kriżi kif ħan evanġelizzaw. Ċertament il-parti tagħna tkun għax aħna rridu nikkollaboraw mal-grazzja tagħna, rridu nħaddmu d-doni lil mulejjatina. Imma l-ewwel qabel kollox tkun il-ħidma tal-Ispiritu li aħna naħdmu magħha. Eżisti mal-ħidma tal-Ispiritu Santu aħna kollaboraturi ma' Alla, jgħid San Pawl. U l-ħidma tal-Ispiritu Santu eżisti jekk hemm biex ngħidu hekk post fil-Knisja fejn narawha taħdem huma l-qaddisin. Il-qaddisin huma n-nies tal-Ispiritu. U nixtieq sabiex hekk jgħinu tgħinna naraw dil-ħidma tal-Ispiritu Santu anke bitħejjija hekk biex aħna niġġeddu fl-Ispiritu Talla eżisti fil-mixja tal-ħajja tagħna. Nixtieq illi inpoġġu ħarsitna ftit fuq Santa Faustina Kowalska. Santa Faustina magħrufa ħafna d-devozzjoni tal-ħniena divina. U fid-djarju tagħha ċertament insibu dawn ir-rivelazzjonijiet li kellha minn Ġesu dwar il-ħniena infinita tiegħu li fl-aħħar mill-aħħar huma dejjem eku tal-Evanġelju. Però meta wieħed jaqra djarju ta' Santa Faustina, isib ukoll diversi referenzi għal ħidma tal-Ispiritu Santu ġewwa ruħha. Issib diversi referenzi għal ħidma kif l-Ispiritu Talla hija għexet miegħu kif hu ħadem ġewwa fiha. U allura li nixtieq nagħmel huwa illi se nieħdu referenzi mid-djarju ta' Santa Faustina illi jitkellmu dwar l-Ispiritu Santu. U ħanaraw kemm il-ħidma tal-Ispiritu kienet ċentrali għal ħajja ta' Santa Faustina. Hekk u waqt li nagħmlu daw ir-riflessjonijiet bil-mod il-mod sakemm il-estuhom kollha naraw anke dan kif japplika xi għod tal-ħajja tagħna u anke x'nitalmu dejjem aktar fuq il-persuna tal-Ispiritu Santu fil-mixja tal-ħajja tagħna bħala nsara. Ħanibda minn paragrafu 148 ta' djarju, meta Faustina titkellem dwar ir-ruħ illi hija miġjuba minn Alla, dik ir-ruħ illi toġob il-Alla. U tiddiskrivija b'dan il-mod. Din ir-ruħ
issegwi bil-fedeltà l-inqas nifs tal-Ispirtu Santu. Tifraħ b'dan il-mistieden spiritwali u taqbad miegħu il-ħin kollu bħalma tagħmel tarbija ma' omma. Fejn erbieħ oħra jieqfu bil-biża', din ir-ruħ tibqa' miexja mingħajr biża' jew diffikultà. Hawnhekk hawn diversi temi li joħorġu li mbagħad se nitrattom f'siltiet oħrajn mid-djarju ta' Fawstina, imma hija vera deskrizzjoni li personalment hekk tolqotni għax tpoġġi hekk ir-ruħ li toġob il-Alla hija dik li ssegwi bil-fedeltà l-inqas nifs tal-Ispirtu, ċe dik li ssegwi l-ispirazzjonijiet tal-Ispirtu Santu. Mela Fawstina mill-ewwel tpoġġina dwar il-ħidma tal-Ispirtu Santu fina u jispirana, inebbaħna, jaħdem fina. U x'inhu r-rol tagħna li nsegwu b'fedeltà it-tnebbieħ tal-Ispirtu. Araw eżisti, il-qaddisin profondament huma in-nies tal-Ispirtu. San Pawli jidilna fl-ittra tiegħu ir-Rumani kapitlu 8 illi u li talla huma immexxija mill-Ispirtu. U x'inhi mela li Alla jitlob minna quddiem il-ħidma tal-Ispirtu Santu fina? Il-fedeltà. Li nkunu fidili għal-ħidma tal-Ispirtu. Issa biex aħna jkollna l-fedeltà li l-Ispirtu Santu eżistijaj, irridu noħorġu mill-ħafna rispett uman li ħafna drabi aħna naqgħu fih fil-mixja tal-ħajja tagħna. Rispett uman fil-Knisja, rispett uman f'komunitajiet waqdiet, rispett uman fis-soċjetà, rispett uman fil-familji tagħna. Ir-rispett uman kien wieħed mid-dnub tal-Fariżej eżistijaj li jagħtu każ iktar xejdu l-bnedmin milli x'qed jagħmel Alla. Biex inti tkun fidila l-Ispirtu Santu ħatiksirha m'oħrajn. Eżistijaj. L-apostli biex kunu fidili għal-ħidma tal-Ispirtu Santu kisruha mal-Sinedriju, eżistijaj, mal-awtoritajiet tal-Lud. Iġifieri din tibqa' dejjem tensjoni. Biex aħna nkunu fidili għal-ħidma tal-Alla x'aktarx ħanispiċċaw b'ħadd ieħor joħda kontra tagħna. Mela l-ewwel ħaġa li joblek Fawstina semmija il-fedeltà lejn il-ħidma tal-Ispirtu. Il-qudiem se nitkellem anke dwar id-discerniment tal-ħidma tal-Ispirtu. It-tieni ħaġa li tgħid f'din is-silta li qrajt issa Fawstina tgħid tifraħ b'dan il-mistieden spiritwali. Ara, għandna żewġ affarijiet oħra. L-ewwel rajna l-ispirazzjoni tal-Ispirtu u aħna dak xi jagħmlu jispirana u aħna fidili għall-ispirazzjoni. Issa għandna dan il-mistieden spiritwali għaliex l-Ispirtu Santu jammar ġewwa fina. San Pawli jidilna eżisti li aħna tempju tal-Ispirtu Santu. Aħna tabernakli tal-Ispirtu Santu. Aħna l-insara kattoliċi kemm hekk napprezzaw nieħdu ħsieb it-tabernaklu tal-Ewkaristija u xieraq għax għandna l-preżenza reali ta' Ġesu hemmhekk. Però daqstant ieħor aħna nieħdu ħsieb ta' ġisimna bħala t-tabernaklu tal-Ispirtu Santu. Li aħna għandna mistieden li jgħix ġewwa fina. L-qudiem naqsam magħkom kif Fawstina kienet tgħix ma' dan il-mistieden spiritwali jekk issejjaħlu. U x'in ir-reazzjoni tagħna għal dan il-mistieden spiritwali? Li niferħu, il-ferħ, tifraħ b'dan il-mistieden spiritwali. Manka hawnhekk eżistijaj biex aħna nifirħu b'dan il-mistieden spiritwali rrid ikollna awareness ta' dil-preżenza tal-Ispirtu ġewwa fina. Ma' bubin tiegħi. Għadna bżonn ikunu ħafna konxi, ħafna aware li Alla jammar fija. It's no joke. Aħna daqshekk eżistijaj. Importanti għal Alla, aħna li mamdin maħniex bħal bqija tal-umanità. Aħna tempji tal-Ispirtu u l-ferħ li rrid ikollna fina joħroġ minn dan l-arfin li Alla jammar fija. Ħadd
ma jista' joħodlok lill-Alla ta' ġofik. Però kemm għandna bżonn umiltà, eżisti, biex aħna narfu din il-preżenza ħajja tal-Ispirtu f'ruħna. Għandna bżonn ħafna umiltà, ħafna umiltà, ħafna umiltà. Il-bniedem superf ma jarax l-Alla. Dawk ta' qalb safja jistgħu jaraw l-Alla. Biex tara l-ħidma tal-Ispirtu fik, trid qalb safja biex tara dak li hemm fil-mixja tiegħek. Tara l-Ispirtu jaħdem. Meta aħna wis konxi tal-anfusna, meta aħna wis iridu l-attenzjoni fuqna, anka fil-Knisja, fil-ħidma pastorali tagħna anka aħna s-saċerdoti, meta rridu l-attenzjoni fuqna b'mod jew ieħor, anka leaders ta' gruppi waqdiet, we lose sight of the Holy Spirit when we fix our eyes on us. U għandna bżonn ħafna eżisti noqogħdu attenti li ma naqgħux din il-ħaġa u nifirħu bil-preżenza. Mhux biss nifirħu bil-preżenza ma' Fawstina tgħid u taqbad miegħu il-ħin kollu bħalma tagħmel tarbija ma' omma araw eżistijej li m'immaġni Fawstina tpoġġilna li aħna igranfati ma l-Ispirtu Santu l-ħin kollu daqs kemm hija granfata tarbija f'ġuf omma. Sa meta naraw tarbija eżistijej fil-ġuf, it-tarbija tiddependi totalment mill-om. Totalment tiddependi mill-om. M'hemmx xi ċirkustanza li t-tarbija ma tiddependix. Complete dependence. Laqqas ma hija tarbija ta' twelid. Tarbija ta' twelid ġeja b'xi mod indipendenti mill-om, imma t-tarbija hekk fil-ġuf hija kompletament. Se hekk tridnek Fawstina qed tgħid bħal tarbija ma' omma, ġifieri dipendenza totali li aħna niddependu mill-Ispirtu Santu eżisti. Aħna konxi li għandna bżonn il-ħin kollu Fawstina tgħid taqbad miegħu il-ħin kollu. Meta aħna nużaw l-espressjoni Maltija x'ħadd jaqbad miegħek u f'xi dwejja jinnervjani mamma mija. Kollu jaqbad miegħek kif tħossok ittikat meta xi ħadd tħossu hekk pum il-ħin kollu fuqek. Aħna hekk irridu nkunu mal-Ispirtu tal-Alla, il-ħaġa li hu ma jittikax ruħu tafux, ma jiddejjaqx li aħna nkunu imqabtin miegħu il-ħin kollu. Il-ħin kollu mhux biss fil-momenti tat-talb, mhux biss fil-momenti li nħossuna tajbin malla, mhux biss fil-momenti li konna xi esperjenza spiritwali qawwija, imma anka fid-dlam, anka fil-biża, anka fil-mart, anka fit-tbatija, anka fil-problemi ibsa, anka meta jikkalunjawna, meta jippersegwitawna, meta jaqalaw il-ħażen fuqna, meta nħossuna qegħdin infallu fil-ministeru tagħna, fit-trobbija ta' wliedna, fiż-żwieġ, fix-xogħol, fil-familja, aħna nibqu igranfati il-ħin kollu. Eżisti. Bħalma tagħmel tarbija ma' omma, kemm isabiħek l-Ispirtu Santu jekk isu kważi qed taraħ mill-aspett femminili hawnhekk Fawstina. Issa interessanti eżisti, aħna fil-Knisja Kattolika ħafna drabi għandna devozzjoni lill-Madonna u inqas relazzjoni mal-Ispirtu Santu hekk fl-arfin devozzjonali tagħna biex ngħixek. Interessanti li hekk l-Ispirtu Santu l-iktar li jidher fil-qawwa kollha tiegħu apparti ovvjament f'Ġesu huwa fil-Madonna. Eżisti, f'Omna Marija. Omna Marija maħabba li l-Immakulata Konċezzjoni li għabla dnub il-ħidma tal-Ispirtu Santu tidher fiha bl-iktar mod perfett. U xi drabi aħna għamilna ħafna enfasi fuq Marija u ċertamente, jiena Madonna ħobba ħafna ħbibti. Imma ma rafniex biżejjed din ir-rabta anke bejn Marija u l-Ispirtu. U għandna bżonn niskopru aktar kif skopra Montfort, pereżempju, u kif skopra Kolbe. Dir-rabta bejn il-Madonna u l-Ispirtu Santu.
Ek Marija b'xi mod turina il-witt sabiħ tal-Ispirtu fil-karattru tagħha, fil-funzjonijiet tagħha eżisti fih dan il-Knisja. Qed insemmi dina hekk għaliex forsi għalina l-Kattoliċi nistgħu nifhmuha b'dan il-mod kif aħna granfati mal-Madonna u hija ħaġa ovvjament sewwa qaddisa, hekk irdu nkunu granfati wisq iktar mal-Ispirtu tal-Alla. Faustina tkompletejt fejn erwieħ oħra jieqfu bil-biża' din ir-ruħ tibqa' miexja mingħajr biża' jew diffikultà. Mela, Faustina tagħmel żewġ kategoriji hawnhekk. L-erwieħ illi huma fidili lejn l-Ispirtu li jifirħu bl-Ispirtu u mqabdin mal-Ispirtu. U l-erwieħ illi fil-mixja tagħhom mhumiex f'din l-intimità mal-Ispirtu Santu. U Faustina toħroġ din id-distinzjoni. Dawk li mhumiex imqabdin mal-Ispirtu Santu x'jagħmlu fil-mixja tagħhom? Jieqfu bil-biża'. Issa eżisti il-biża' hija normali fil-ħajja tagħna l-bnedmin, ma speċjali meta niffaċċjaw ruħna ma' ċirkustanzi li huma ikbar minna. Ma' ċirkustanzi li jmorru lil-lin mill-qawwa tiegħi, ma' ċirkustanzi ġodda fil-ħajja tiegħi. Tista' tkun fil-komunità tiegħek, inti ġejt mogħti ubidjenza ġdida, inti reliġjuża. Jew il-komunità tal-lajċi għandna proġett ta' apostolat ta' evanġelizzazzjoni ġdid u jibda jbeżżek xi ftit. Tista' tkun fis-swieġ fuq ix-xogħol fil-familja għandek sfida ġdida, għandek problema ġdida. Titwassal il Ġesu fil-familja tiegħek taħt ċirkostanzi ġodda li jista' nqalgħu li forsi mhumiex daqshekk pjaċevoli. Mhux il-kol kemm aħna nħossu xi ftit ta' biża' quddiem xi ħaġa ġdida, quddiem xi ħaġa li aħna ma nafux. Jew il-biża' li aħna nħossu mix-xitan meta jipprova jaqtanna qalbna eżisti b'ħafna flieles li jdaħlilna f'moħħna u ma jagħtinix il-libertà li aħna nabżonn. Il-kol kemm aħna però kan għażla tgħidilna Faustina. Jekk ma nigranfawx mal-Ispirtu Santu aħna neħlu. Nieqfu. Imma min jigranfa mal-Ispirtu Santu x'jiġri? Din ir-ruħ tibqa' mixja mingħajr biża' jew diffikultà. Mela min ma jigranfax mal-Ispirtu jieqaf. Min hu granfat mal-Ispirtu jkompli. Forsi huwa kanna s-segret eżisti għaliex uħud minna jsiru qaddisin u jimxu l-qudiem. Uħud minna forsi naqtaw qalbna, neħlu f'nofs triq. Għaliex l-qaddisin granfaw mal-Ispirtu u għalhekk imxew. Ma granfawx mal-bniedem, ma granfawx mal-kapaċità tagħhom jekk mhix kapaċi jew le, ma granfaw mal-Ispirtu Santu. Għandna għażla. Jew nigranfaw magħna nfusna, jew ma' xi ħadd ieħor, jew mal-Ispirtu tal-Alla. Issa meta nigranfaw mal-bnedmin oħrajn eżisti, kull bniedem jista' jiddiżappuntak. Kull bniedem. Anke l-iktar nies li inti tammira jistgħu jiddisapportawk. Jekk inti tigranfa miegħek innifsek, kull bniedem huwa dajjef u midneb. Aħna l-koll kemm aħna dajfa u midinba eżisti. Mela ħaneħlu jekk nigranfaw mal-bnedmin, sew ma' nfusna u sew oħrajn. Mek nigranfaw mal-Ispirtu Santu nelbu il-biżat u djufija tagħna. Darba minnhom San Pawli jgħidilna li aħna ġejja motinja spiritu ta' qawwa u mhux spiritu ta' biża' fil-ħajja tagħna eżisti. Naħseb eżempju ċaru għall-Apostli. L-Apostli eżisti naraw li kienu mbeżżajn fiċ-ċenaklu. Jagħmilha ċara l-Vanġelu. Imma meta niżel fuqhom l-Ispirtu Santu, il-biża' hija l-ewwel ħaġa li titlaq. Il-biża' hija l-ewwel ħaġa li titlaq, joħorġu il-barra. L-Ispirtu bħalma l-Ispirtu Santu meta niżel fuq Ġesu fil-Mamudija ħaxkaw kaxkru wadbu biex ngħidlek kif inhu il-verb Grek ballo wadbu letteralment fid-deżert. L-Ispirtu Santu l-Apostli waddabhom il-barra miċ-ċenaklu sa forza joħroġhom eżistijaj. L-Ispirtu Santu jgħinna nelbu l-biża' naraw il-martri. Il-martri eżistijaj min ma jibżax mill-mewt. Mhux speċjali meta ħjoqtluk.
Aħna diġà nibżgħu mill-mowt naturali, aħseb wara mill-mowt li taf li sejrin jagħtuk bħala martri. Il-martri bżgħu, altru li bżgħu anke l-martri ta' żminijietna. Min seta' jgħinhom jelbu din il-biża' jekk mhux l-Ispirtu Santu ġewwa fihom biex jagħtu ħajjithom għal Ġesu. Issa aħna sistejki għandna biżgħat li waqqgħuna ċ-ċajt jekk nevanġelizzaw, biżgħat li waqqgħu kaċ-ċajt jekk tilbes kurċifiss, jekk trott is-salib, jekk tgħid qalba qabel ix-xogħol, jekk tgħid qalba qabel l-ikel. Kemm waqqgħuna ċ-ċajt? U għaliex nibżgħu sistej? Meta aħna għandna din il-qawwa tal-Ispirtu Santu ġewwa fina. Għaliex minflok ma ndurux lejn l-Ispirtu Santu ngħidu mulej din il-qawwa tiegħek, Spirtu Santu. Aħdem fija din il-forza tiegħek biex jien ma nibżax inkun xut ta' Ġesu f'dak li ngħid, f'dak li nagħmel fil-mixja tiegħi. Issa f'dawn iċ-ċirkustanzi li jiena għandi. Għalhekk inħeġġitkom eżistijek fuq dan l-ewwel paragrafu ħanaqraw diversi siltiet. Llum rajna paragrafu għanforit li tatna Santa Faustina. Hekk jew minn qalbna nibdew nidraw nitolbu ktar ta' spiss lill-Ispirtu Santu. Minn qalbna nixtiequ nkunu fidili għall-ispirazzjonijiet tiegħu. Ejjew minn qalbna nifirħu b'dan il-mistieden spiritwali. Ejjew nfakru lil nfusna ta' spiss matul il-ġurnata li l-Ispirtu talla jammar ġewwa fija. Min jafni kemm il-darba nħobb nirrepeti jekk jiena irċevejt l-edukazzjoni tiegħi primarja u sekondarja. Meta kont żgħar ħafna kont tant istorjiet Franċiskani l-Isla u mbagħad Bormla, Year 1 u Year 2. Però mill-Year 3 sal kemm spiċċajt is-sixth form kont dejjem dela sal college minn hawnhekk nixtieq insellem kemm is-sorijiet Franċiskani kif ukoll il-Brothers ta' dela sal. U dela sal hekk fil-lectures it-teachers tagħna kienu jibdew għal dak iż-żmien kienu dejjem jibdew b'talba qasira li San Ġwan Battista dela sal kien tal-Brothers. Kienu nibdew kienu jgħidulna let us remember that we are in the holy presence of God. U aħna konna inwieġbu let us adore him. Kemm għandna bżonn eżistijek il-nżommu din il-preżenza tal-Alla matul il-ġurnata niftakru li aħna ngħixu fil-preżenza tal-Ispirtu Qattis. Hekk ejjew minn qalb naqbdu miegħu il-ħin kollu, nkunu dipendenti. U ejjew nħallu l-Ispirtu Santu jgħinna minn kull biża'. Nelbu kull biża' fil-ħajja tagħna. Għalhekk sakemm anke tisimgħu katekeżi oħra ħeġġitkom ħafna biex il-biża' tagħkom tpoġġuhom taħt il-ħarsien tal-Ispirtu Santu. Titolbuh minn qalb jgħinkom telbu kull biża' fil-ħajja tagħkom. Jalla żistijej bil-mod hekk f'daw il-katekeżijiet li ġejjin verament inkunu nies mhux devoti tal-Ispirtu Santu fis-sens xi kultant ngħidulu talba għax xi kultant il-problema tagħna. Illi l-affarijiet profondi tal-fidi tagħna inġibuhom xi devozzjoni tas-santi ngħidilha jiena. Basta qed santa, basta qed talbek lill-Ispirtu Santu, mhijiex devozzjoni kif nifhmuha hekk. Devozzjoni l-kelma tfisser dedikazzjoni totali. Devot tal-Ispirtu Santu tfisser int moti lill-Ispirtu talla, int tiddependi minnu. L-Ispirtu Santu mhux devozzjoni li tisir ħajja fil-ħajja tagħna eżisti. Irid aħna rridu ngħixu fl-Ispirtu, fil-veru sens tal-kelma li mammet li kbar don li jirċievi hija il-maħfra tad-dnubiet tiegħu u l-milja tal-Ispirtu Santu ġewwa fih. Aħna nkunu nies mimlija u immexxija mill-Ispirtu talla. Għalhekk hekk itolbu ta' spiss f'dan iż-żmien biex il-mulej jimlina u jġeddidna bl-Ispirtu tiegħu ħalli mingħajr biża' ta' xejn ngħixu s-sejħat tagħna, nieħdu d-deċiżjonijiet tagħna u nkunu xhieda awtentiċi ta' Ġesu fi żminijietna.